Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Ħanannin il-maħbub tiegħi, l-għanja ta' mħabbtu għall-għalqa ta' dwili tiegħu. Il-maħbub tiegħi kellu għalqa ta' dwili fuq għolja mmiela. Għażaqha u naddafa miżrar u ħawel fija dwili mill-aħjar. Bena torri f'nofsa u wkoll ħaffer masar fija. Stennija tagħmel l-għeneb tajjeb, iżda kull ma għamlet kien għeneb qares. U issa, intom li tagħmru f'Ġerusalemm, ir-riġiel ta' Ġuda, għamlu intom ħaq bejni u bejn l-għalqa ta' dwili tiegħi. X'kien fadal li nagħmel għall-għalqa tiegħi u ma għamiltux? Stennejta tagħmel għeneb tajjeb, u kull ma għamlet kien għeneb qares. U issa, ħanurikom sejjer nagħmel jien lill-għalqa tiegħi ta' dwili. Inneħħilha lil qoħ ta' madwara u jħarbtuha. Inġarfilha l-ħajt biex in-nies taffiġa. Nagħmel minnha xara, ħadd ma jiżbora jew jaħdimha u jinbet fiha x-xewk u l-ħurrieq. Jien ngħid l-isħab biex ma jagħmilx xita fuqha, għax l-għalqa ta' dwili tal-mulej tal-eżerċiti hija d-dar ta' Iżrael. U l-irġiel ta' Ġuda huma l-mixtla tal-għalqa tiegħu u stenna l-ġustizzja. Waraw sa bit-tixrid tad-demm, stenna s-sewwa u waraw sa mal-għajat tal-maħqura. Il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Inti qlajt dilja mill-Eġittu. Warrabt il-ġnus biex tħawel lila. Meddet sal-baħar il-frijej tagħha, sa xmara żraġen tagħha. Il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Għaliex mela ġarraft il-ħitan tagħha u kull min jgħaddi qaċċat minnha. Iħarbata l-ħanżir selvaġġ, il-bejjem tar-raba jiraw fija. Il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Erġa' ejja, Alla tal-eżerċiti, ħares mis-sema u ara u żur il-din id-dilja u ħsib dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li jint kabbarta għalik. Il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna l-ħajja u aħna nsejħu ismek. Reġġana għalli konna, Alla tal-eżerċiti, jitfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Il-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Huti, tabtu raskom b'xejn. Fit-talb kollu tagħkom itolbu u uru lill-Alla xi jkollkom bżonn. U ż-żuħħajr. U slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull mal-moħħ jista' jifhem. Iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Mill-bqija, Huti, f'dan għandkom taħsbu, f'kull ma hu veru, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir, f'dan kollu aħsbu. U kull ma tallimtu u ħadtu minn għandna u smajtu u rajtu fina, għamluh. Alla tas-slim ikun magħkom. Alleluja, alleluja, jien għażilt lilkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lill-qasissin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu. Nisimgħu parabbola oħra, kien hemm wieħed sit ta' għalqa u ħawwilha bid-dwieli, tellala ħajt tas-sejjieħ madwara, ħaffer masar fija u bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u siefer f'art oħra. Meta wasal iż-żmien il-frott, bagħat il-qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbru l-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qaddejja u lil wieħed sawtuh, lill-ieħor qatluh u lill-ieħor ħaġruh. Reġa' bagħtilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar bagħtilhom lill-ibnu. Min ibni jistħu qal, iżda kif raw lill-ibnu, il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom. Ara l-werriet, ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu nieħdu aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sit l-għalqa x'jagħmlilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi? Qalulu jeqridhom bl-ħniena, taħżina l-juma u l-għalqa jqabbilha lill-bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Qalilhom Ġesu,
Qatt ma qrajtu fl-iskrittura li il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Għalhekk ngħidilkom li s-salta ta' Alla tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġens li jagħmel il-frott minnha. Dan is-27 ħadd ta' matul is-sena u l-qari għal din il-ġimgħa u xi ftit tal-biża'. Fl-ewwel qari, il-profeta Iżajja jitkellem dwar għalqa ta' dwieli. L-għalqa tirrappreżenta lill-Iżrael, il-poplu l-magħżul. Alla tahom ħafna bħalma kienu l-profeti u l-liġi, għalhekk stenna ħafna minnhom il-Knisja Iżrael il-ġdid. U allura anki aħna rridu nwieġbu għas-sejħa tagħna. Fil-qari Iżajja jitkellem dwar il-maħbub li kellu għalqa ta' dwieli. Dan il-maħbub u Alla stinka ħafna biex jagħmilha għalqa tajba ħafna. Imma minkejja x-xogħol qiebes tiegħu tagħtu biss seneb qares. Minn dan l-eneb ma tistax tagħmel inbit tajjeb. Iżrael suppost jagħmel frott tajjeb biex isir inbit bnin li minnu tixrob id-dinja kollha. Il-maħbub għażaqa u naddafa miżrar biex juri kif Alla mmexxa lill-Iżrael permezz tal-liġi, il-profeti u t-tempju. L-eneb qares ifisser li Iżrael ma għamilx kif xtaq minnu Alla. Iżrael ma kienx fidil lejn il-mulej timbu u qimu Allat folozz oħra. Għalhekk Alla qal inġarrafa. Il-mulej iħallina nħossu l-effetti tad-dnub tagħna. Id-dnub joħloq firda bejna u bejn Alla. Iħallina nażlu li ngħixu b'dan il-mod, imma hu jaf li dan se jwassalna biss biex inkunu aktar imdejqa. Fil-Vanġelu Ġesu jkellimna dwar sit ieħor li jħawel għalqa ta' dwieli. Din id-darba dan is-sit jibgħat il-qaddija tiegħu biex jiġbru l-frott lil dawn isawtuhom u anke joqtluhom. Dawn il-persuni huma l-profeti. Imbagħad is-sit jibgħat lill-ibnu stess għax jaħseb li l-bdiewa li qabbel se jirrispettawh, imma dawn jixtuh il-barra u joqtluh. Din hi rappreżentazzjoni ta' kif Ġesu ġie mibgħut fid-dinja miċħud u maqtul. Meta Ġesu jgħid il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, aħna nifhmu li din il-ġebla tirrappreżenta wkoll il-Kristu. Anke jekk aħna ċħadna lil Ġesu, Alla għamlu l-ġebla tax-xewka, il-fundament u l-għajn ta' ħajjitna. Mela kif se nieħdu ħsieba l-għalqa ta' dwiq tal-mulej? Qed nagħtu widen għal persuni li l-mulej qiegħed f'ħajjitna biex imexxuna? Kull wieħed u waħda minna irċieva tant u Alla ħadem fih. Ħajjitna qed tagħti għeneb tajjeb. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!